ċifri illi analizzaw l-istejjer ippubblikati minn dan is-sit matul is-sena 2023 juru li fuq perjodu ta' 12-il xahar kellna 5 miljun klik fuq il-kontenuti li xandarna kemm fuq Facebook u anke fuq Instagram. Dan ifisser li fuq is-sena li għaddiet ġiet reġistrata żieda ta' 38% fl-ammont ta' drabi fejn in-nies għamlu share jew raw rapporti pubblikati fuq il-pjattaformi soċjali tagħna. Bħala medja l-udjenzi li jsegwu l-aħbarijiet tagħna fuq Facebook ivarjaw bejn il-100,000 u l-150,000 kull ġimgħa. Bis-segwaċi ta' Net News issa qabżu il-126,000 persuna. Fil-fatt l-istess data turi li matul din is-sena ilħaqna aktar nies mill-2022 illi kienet is-sena tal-elezzjoni ġenerali. It-tim ta' ġurnalisti ta' Net News baqgħu konsistenti b'kontenut ta' kwalità xahar wara l-ieħor u l-istatistika li għandna turi li kienu aktar minn 1,600,000 dawk illi żaru l-paġna tagħna fuq Facebook. Żdiedu wkoll bi 11% dawk illi fl-2023 żaru l-paġna tagħna fuq Instagram. Interessanti l-fatt li fost dawk li jsegwu Net News il-maġġoranza tagħhom għandhom età taħt l-44 sena u minn dawn aktar minn 20% huma żgħażagħ. L-aħħar stħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir li ħareġ f'Ottubru kien poġġa lil Net Television bħala l-aktar stazzjon privat segwit. L-istħarriġ tal-Broadcasting Authority sar fuq ix-xhur tas-sajf u konferma li fuq medja ta' ġimgħa Net Television qabeż l-istazzjon tal-Partit Laburista. Dawn in-numri huma konferma anke tad-dejta li diġà kellu fidejh Net Television u l-avvanz kbir li sar minn Net Media kien imtenni anke mill-Awtorità tax-Xandir. Intant fejn jidħol stazzjonijiet tar-radju Net FM din is-sena tela fit-tielet post fost l-istazzjonijiet illi l-aktar huma segwiti.